Permezz ta' post fuq Facebook, l-eks Ministru Laburista Varis Bartolom il-ġdid saqsaqat ta' domandi dwar l-emenda fil-liġi li permezz tagħha se jkun qed jiddaħħal l-abort f'pajjiżna b'Varis Bartolo jistaqsi minn fejn ġejja dell-ispinta biex titressaq din l-emenda u jekk hux tajjeb li se tkun qed titressaq emenda li se toħloq aktar problemi. Fil-kummenti li għadda Varis Bartolo wara r-riservi tiegħu għal dak li qed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela fejn tenna li din l-aġla kollha biex tidħol din l-emenda se tkun qed toħloq aktar diffikultajiet. Fuq Facebook, l-eks Ministru Laburista qal li tkellem ma' tabib li dejjem wettaq xogħlu kif suppost u li meta kien hemm f'riskju dejjem għamlu kull mezz possibbli biex isalvawha. U qal li jinsab inkwetat li din l-emenda fil-liġi li ppreżenta il-Gvern se tkun qed tneħħi dan kollu u toħloq aktar problemi għat-tobba. Fl-aħħar ġimgħat minn mindu faqqet din il-kontroversja kien hemm numru ta' esponenti laburisti li tkellmu kontra din l-emenda u l-mod kif il-Gvern irid idaħħal l-abort baxx fosthom l-eks Ministru Laburista u l-President Emeritu Mary Louise Colero Preca, l-eks deputat mexxej Laburista Joe Brincat u kif ukoll l-eks deputat Laburista Luciano Busuttil. Dan apparti li l-President ta' Malta George Vella dejjem qal li huwa se jibqa' kontra l-abort. Fil-kummenti tiegħu Varis Bartolo qal li din il-liġi ġiet proposta biex tagħmel affarijiet bojot u suwed u mhux griżi, iżda l-griż xorta se jibqa' u xorta se tibqa' kwistjoni ta' interpretazzjoni personali ta' x'inhu periklu għal ħajja tal-omm u x'inhu abort. L-eks Ministru Laburista qal li xi ħaġa bħal din jeħtieġ li jkun hawn diskussjoni serja dwarha fejn nisimgħu lil xulxin. Varis Bartolo jagħmel referenza ċara l-Prim Ministru Robert Abela fejn jinsisti li din l-aġla kollha taħsad pajjiż u l-pass li ttieħed huwa bla ħsieb.